Fil-Kavalir ta' San Ġagbu fil-Belt Valletta tellet attività fejn 14 il-Kunsill Lokali ingħataw għotja mill-Gvern Ċentrali bħala għajnuna l-attivitajiet kulturali li se jtellaw fi żmien il-miliet. Is-Segretarju Parlamentari għall-Kunsilli Lokali Stefan Bontempo saħaq kemm huwa importanti li jtellaw attivitajiet kulturali fl-ibliet u l-irħula Maltin. U qal li dan ix-xahar ħajkun wieħed rekord billi f'pajjiż żgħir se jittellaw 10 attivitajiet f'Malta u 4 oħra f'Għawdex li bejniethom se jinvolvu aktar minn 1000 ruħ bħala volontiera. Bontempo ringrazzja wkoll il-bord li twaqqaf bilan li għajn pariri tekniċi biex itejbu il-prodott taħħari tagħhom għal dawn l-attivitajiet li jsiru matul is-sena kollha. L-allokazzjoni ta' ftit inqas minn 100,000 euro se tgħin biex iktar kunsilli lokali jimirħu aktar f'dan il-qasam vibranti. Semma li biex is-sena d-dieħla jiżdiedu dawn l-attivitajiet u jibqgħu jkunu ta' livell se jiġi imniedi premju għall-aħjar attivitajiet li jittellaw. Iċ-Chairman tal-Fondazzjoni Valletta 2018, Jason Mikallef, qal li l-attivitajiet kulturali jkomplu jagħtu identità l-irħura tagħna. Brabta ma' dan qal li l-qofol ta' ċelebrazzjonijiet tal-Belt Valletta fl-2018 m'għandhomx jibqgħu biss fil-Belt Kapitali imma jinfirxu wkoll mal-pajjiż kollu.